fitra lil Netanyahu tal-Iżrael li huwa wkoll il-kap li għandu x'jaqsam. Allura issemmu li l-Iżrael huwa għalhekk pajjiż marbut mal-profetiżmu u r-rivelazzjoni. Ma hemmhekk ukoll għandek ir-reliġjon. Imma jgħidlu inti rridek tipproteġi lill-pajjiż tiegħek. Allu u mexxejja jridu jwarbu l-idea li jigvernaw bil-forza. Tkellem ngħidu aħna u mbagħad kellem lill-Iran lil Ahmadinejad li qallu hemm sitwazzjoni prekarja li tista' ġġib it-tielet gwerra dinjija. Qallu speċjalment bl-armamenti nukleari. Qallu xi qawwiet kbar jissodisfaw l-interessi tagħhom billi jieħdu vantaġġ mill-pajjiżi foqra Musulmani. Idea tal-profeta li jressaq l-istejn Alla. Lejn l-Istati Uniti li meta indirizza lill-Obama qallu il-kriżi ekonomika u l-falliment tal-Lega tan-Nazzjonijiet Uniti ikkawżaw it-tieni gwerra dinjija. It-taqlib fid-dinja u l-konflitti fil-pajjiżi żgħar illum qegħdin iresquna lejn it-tliet gwerra dinjija. U barra minn hekk jekk it-tfal li jitwildu wara l-gwerer dawna ħajkunu kollha bid-diżabilitajiet li jitfall jagħtu tort lill-ġenituri tagħhom li ġew hekk. Jitkellem mal-Prim Ministru tal-Kanada, lil Harper, qallu wieħed mill-iktar pajjiżi ġusti fid-dinja. Qallu uża l-enerġija tiegħek għall-paċi. Ir-re tal-Arabja Sawdija qallu aħna qallu l-iktar żewġ postijiet qaddisa li hemm Mekka u Medina qallu hemm bżonn li nużawhom bħala ċentru għat-tiġdid spiritwali. U uża l-influenza tiegħek biex toħloq il-paċi. U bqajna sejri l-istess ħaġa. Il-Ċina għallu inti potenza mill-aqwa, għandek il-vito, salva lid-dinja. Ir-Renju Unit għallu sib soluzzjoni għal-paċi ma' superpotenzi l-oħra. Il-Ġermanja lill-Kanċillier Angela Merkel għandha saħħa u influenza kbira fid-dinja. Ipprova li it-tielet gwerra dinjija ma ssirx. Ir-Repubblika Franċiża, l-Oland għallu stinka biex naqqas l-isfiduċja bejn il-Musulmani u dawk li mhumiex. Ir-Reġina Elisabetta, dawna fl-ittri tiegħu huma kollha ittri illi jitkellmu dwar il-paċi u li huma fatwali, mhux affarijiet illi qed jitkellmu fl-ajru fid-duħan, imma li veru joqtu fejn għandhom joqtu. Biex inkompli ma l-istess tema, Michael, taħseb illi l-popli in ġenerali però issejjew bil-ħafna dialogi politiċi li ma jwaslu mkien u allura forsi tħossi li daw il-kidbiet qed jistriħu wisq fuq l-idea li kull bniedem kapaċi jasal għal dialogu paċifiku meta realtà turina li ħafna nies jażlu mezzi oħra li jwaslu għal vjolenza, korruzzjoni u ġustizzja, l-inġustizzja soċjali? Naħseb illi naqbel ma ifhimni, ħanibdew naw, diffiċli tkellem fuq kull poplu. Jiena ftit naf tagħna u forsi għandna ftit aċċess żgħir tru mezzi ta' komunikazzjoni għal popli oħra qrib. Ġifieri insejba diffiċli ngħid xi jaħseb kull poplu. Issa, jekk l-impressjoni li għandi dwar dar ftit realtajiet li naf dwarhom hija aktar milli in-nies għajjew huwa li n-nies kważi llum saru rrassenjaw ruhom li hija kważi għar. Għax jekk tgħidha tista' terġa' tistrieħu tkompli, tirrassenja ruħek jiġifieri mhux qed tara. Issa, u rrassenjaw ruhom mhux għax il-bniedem mhux kapaċi jasal għal dialogu paċifiku. Fil-ħajja tagħna ta' kuljum ħafna mill-kwestjonijiet tagħna tru dialogu paċifiku insolvuhom la billi niġġieldu ma' xulxin u waqqas billi anke nużaw il-liġi. Tajjeb, naħseb aktar milli il-bniedem bħala bniedem mod astratt li mhux kapaċi jasal għal dialogu, naħseb hemm strutturi li ġelna nemmnu li ma nistawx ndialogaw, li ma nistawx ngħixu flimkien, illi allura bil-fors b'xi mod irridu nużaw il-forza ma' xulxin
Inti taf aktar minni għax għamilt anka riċerka fuq dan l-affarijiet u illi jiena noħloq perċezzjoni ta' gruppi ieħor, ta' nies ieħor, ta' whatever, illi huma li normalment ikollok żewġ affarijiet, one li dawn ma jinbidlu qatt. Tu li huma teddida u li tri aħna huma b'xi mod ma nistgħux ngħixu flimkien. Allora naħseb jiena aktar milli jekk il-bniedem mhux kapaċi, jiena ma nafx forsi hija tagħma firħa ma dejjem nemmen li l-bniedem b'xi mod anke x'qed ngħidlek mill-ħajja tagħna ta' kuljum tiġri. Naħseb hemm strutturi ta' poter medjatiku u mhux biss u kulturali li jġeluna naħsbu dan. Fil-fatt, wieħed mill-messaġġi li jipprova jwassal l-imam fil-ktieb huwa l-aspett tal-kollettività biex in-nies ma jibqgħux iħarsu lejn l-interessi tagħhom ħafna drabi bħal kilba għal aktar profitt jew għal aktar poter, imma biex ikun hemm sens akbar ta' komunità u solidarjetà. Issa ħafna jaħsbu il-reliġjon, pereżempju, li hija waħda minn dawn l-istrutturi naħseb li kien qed jirreferi għalihom Michael, ħafna nies jaħsbu li r-reliġjonijiet iġibu aktar diviżjoni bejn gruppi ta' twemmin differenti. Għati, imma inti bħala persuna li fil-fatt qed taħdem ħafna fiħdan komunità reliġjuża, kemm taħseb li r-reliġjon illum għandha rwol biex iġġib l-għaqda u s-solidarjetà fis-soċjetà u mhux id-diviżjoni? Jiena nemmen li reliġjon hija sforza kbira u jekk nista' ngħid l-ikbar sforza li għandna fid-dinja. U mhux illum fil-bidu kien hekk u sal-lum hekk jiġri. U reliġjon biss jista' jingħad l-umanità. Affarijiet l-oħrajn hemm kulħadd għandu interessi personali jew ta' nazzjonali tagħhom. Imma reliġjon jagħtina l-erf profond it-triq il qudiem dawk il-prinċipi fejn nistgħu ninaqdu fl-imkien. Pereżempju, kull reliġjon ibbażata fuq żewġ punti importanti. L-imħabba lejn Alla u l-imħabba u s-servizz lejn umanità. Jekk aħna jridu biex ninaqdu, hemm soluzzjoni oħra iktar minn dan li fuq dan il-punt bażiku li naraw li hemm ħalli ta' din id-dinja, nemnu fuq dwaru u il-punt ieħor li aħna bħala l-umanità nistgħu ninaqdu għal skopijiet tagħna komuni. Għax jien nara meta nidħol jien pereżempju studjajt reliġjonijiet kważi kollha. U affarijiet li jogħġobni ħafna li hemm affarijiet li huma komuni huma ħafna iktar minn dawk affarijiet żgħar li huma jagħmlu differenza. Għalhekk dan il-punt ukoll jurina li reliġjon huwa bażi tal-għada mhux tal-firda, imma sfortunatament hemm nies li nammetti wkoll li qed jużaw reliġjon għal skopijiet personali tagħhom li huwa mhuwiex ir-reliġjon veru, huma dawk in-nies u interessi tagħhom biss, mhux reliġjon. Meta nara xi ħadd jitkellem kontra reliġjon huwa dejjem bażi tal-firda, jiena ngħidilhom le. Jekk nagħmlu analizzaw is-sitwazzjoni madwar id-dinja, fuq kull pajjiż hemm ħafna partijiet politiċi u ekonomiċi u ħafna affarijiet oħra. Imma hemm madwar id-dinja vera ftit reliġjonijiet kbar li aħna nemmnu fuqhom. Imma fuq kull pajjiż il-numru tal-partijiet tal-politika huma ħafna iktar. Għalhekk nista' ngħid li jekk iridu biex ninaqdu m'hemm soluzzjoni ikbar mir-reliġjon, imma aħna bħala l-umanità għandna dmir ukoll biex insibu il-komunitajiet il-dawk l-affarijiet li huma komuni bejnietna, ma niġġudux dawk l-affarijiet huma żgħar, ejjew ninaqdu flimkien għalina u għall-umanità kollha.
Qabel ma nkomplu nixtieq infakkar li l-ktieb il-kriżi dinija u triq għall-paċi qiegħed jitqassam b'xejn mill-istent tal-Komunità Aħmadija li tinsab fit-tarf ieħor tas-sala kif titħlu mill-bib tal-ġenb. Godfrey, l-ewwel tkellimt inti dwar l-indirizz li jagħmel l-imam fuq il-possibilità li tfaqqa gwerra dinjija u li jintużaw bombi nukleari. Taħseb li l-mexxija tal-pajjiżi kbar qed jagħmlu biżżejjed sforz biex din il-gwerra tiġi evitata jew taqsam l-istess li dan il-periklu huwa imminenti ħafna? Naħseb li huwa diffiċli li dawn l-kapijiet ikunu sinċiri. Ħafna drabi dawn jfittxu l-interessi ekonomiċi, kif jistgħu jagħmlu l-flus, kif jistgħu jassru lil ħaddieħor biex huma dejjem igawdu u jikmandaw u jiddominaw lil ħaddieħor. Dina minn dejjem kienet hekk id-dinja u dan huwa il-ħażen li jeżisti fid-dinja, il-ġlieda bejn it-tajjeb u l-ħażin. Il-ħażin issib ħafna li jużawh, it-tajjeb issib ftit. Issa, meta inti ikollok bniedem illi jixtieq il-ġid, ngħidu aħna kif kien Indira Gandhi, Gandhi tal-Indja, illi dana għal irridu wieħed mill-ikbar pajjiż tad-dinja, għal irridu il-paċi u ħadem għal paċi. Kif spiċċa? Spiċċa maqtulu wkoll. Imma għas ir-riżultat tiegħu kien illi l-Indja għada sal-lum demokratika. Kristus stess kien qal, min jagħti bis-sejf imut, mela jekk inti qed toħloq qed tipprepara għal gwerer, inti ħatqlaħħa wkoll. Jekk naraw, jekk tistudja il-ċiviltà kollha, issib li dejjem kif għandna bil-Malti għandna l-qawl għal kull ħadba aw mannara, għal kull minnu qawwi ieħor jistalih. U dejjem sejrin hekk. Jiġifieri jekk aħna, jekk bħal da żminijiet, forsi kien hemm anke l-imbuttar tal-Papa preżenti illi fuq il-biċċa tal-Iran ma jkunx hemm dak il-ġlied jew inkella ħafna sanzjonijiet illi bid-diskussjonijiet li meta nitkellmu ma' xulxin nipperswadu li ħaddieħor ikun u nirringrazzjaw l-Alla. Għall-anqas flok kien hemm iżjed sforzi fuq dawna il-pajjiżi biex iħossuhom urtati, ejjew nitkellmu xi ħaġa toħroġ mid-diskors tagħha, forsi flok xahar iddum sena, imma minn sena tuħu l-paċi, minn xahar tuħu l-gwerra u tuħu l-mibeda. Jiġifieri hija it-tliet gwerra dinjija hija imminenti. Issa issir xew le jiddependi kemm il-mexxejja tal-pajjiżi inneħħu l-interessi tagħhom u jippruvaw jersqu lejn l-umanità. Fil-kitbiet tiegħu l-imam jattakka ċaru tont l-attakki suwiċida minn Musulmani u gwerer f'isem l-Iżlam. Michael, forsi nagħmel l-aħħar mistoqsija lilek. Min jaqra dan il-ktieb? Taħseb li ħajkun jista' jifhem aktar kif ir-reliġjoni Iżlamika fil-fatt tikkundanna din il-forma ta' vjolenza? Grazie. Le, ovvjament, jekk mhux il-ktieb jattakka ċarotont dil-forma ta' vjolenza. U jekk mhux se żball jista' jikkonferma li hija xi ħaġa ġifieri anke l-suwiċidju mhux neċessarjament anke għall-kawża ta' gwerra u ta' whatever jew ta' reliġjon huwa minnu nnifsu kondannat minn għalija mill-istess Koran, jekk mhux se żball. Naħseb jagħmilha ċara. Tajb ma dan kollu, ma li ngħid ħaġa importanti u dalli qed ngħid ovvjament ma kienx il-kuntest tal-ktieb, ġifier ma nistax ngħid li huwa nuqqas fil-ktieb. Imma naħseb huwa importanti kemm f'kuntest Iżlamiku, kemm f'kuntest ludi, kemm f'kuntest ta' nisrani illi hemm bżonn inkompli hawnhekk forsi mal-punt li kienu qed jagħmlu l-kelima ta' qabli, li qed jgħidu li r-reliġjon ma twassalx għall-gwerra u għall-firda.
naħseb u ovvju li l-kawzi veru huma oħra, imma kif kien fl-Ewropa fil-passat meta s-soċjetà kienet aktar reliġjuża kif inhu f'realtajiet oħra llum il-ġustifikazzjoni ħafna drabi li tingħata kienet reliġjuża. Tajjeb bħalma llum fl-Ewropa l-ġustifikazzjoni tingħata f'isem id-demokrazija jew f'isem l-umanità. Llum sorna gwerra ngħidu l-intervent umanitarju jekk hawn xi ħaġa aktar assurda minn dik ma nistax nifhimha. Li nagħmel intervent umanitarju nattakkak. Anyway. Għax id-diskors predominanti fl-Ewropa huwa dan illum m'għadux li kien. Naħseb imma importanti illi kemm f'kuntest musulman ġenajt, kemm kuntest ludi, kemm kuntest nisrani, illi min-naħa l-oħra ma ninsewx li hemm ċertu passaġġi li vera f'ċertu fil-kitbiet li jistgħu jinstemaw li jinkoraġġixxu ċerti affarijiet. Eżiġeżi li rrid isir eżerċizzju li jsir f'ambjenti skolarli, rrid ikun aktar popolarizzat. Kif? ċerti affarijiet jistgħu jinqraw u jiftehmu fil-kuntest tagħhom. Pereżempju ċerti affarijiet li ċerti nies li għandhom preġudizzju kontra l-Iżlam isemmu, bħalma jsemmu min-naħa l-oħra ċerti nies illi bl-iskuża tal-Iżlam jinkoraġġixxu ċerti affarijiet. Jagħmlu sens, jekk wieħed pereżempju jifhem il-kuntest storiku tagħhom tal-ewwel komunità Musulmana li kienet qed tiġġieled biex ma tiġix meqruda b'mod inġust minn kien imexxi Mekka. L-istess fil-kuntest tar-reliġjon Ġudajka u dik Kristjana, li ċerti affarijiet illi ma tantx huma sbieħ taqrahom pereżempju fit-Testament il-Qadim ċertu liġijiet dan, fil-kuntest ta' meta ta' ħajja tal-ewwel komunità fid-deżert, minnaħa l-oħra iżda il-kuntest jagħmlu aktar sens. Ġifieri dak naħseb huwa importanti u dak irid isir ukoll li mhux ġast inti tippromovi il-messaġġ tal-paċi u tenfasizza l-partijiet verament sbieħ li hemm fit-testi sagri, ma min-naħa l-oħra li tispjega li isma' dan li ħadd qed iġib biex juri l-isma' li qed ngħidu, ikollok eżiġiezi biex jiġi spjegat u naħseb ma nafx suġġeriment il-laj, dik tista' tkun idea għal-futur. X'taħseb paqti fuq dan forsi anki tagħlaq bl-aħħar messaġġ tiegħek għax għal-kontrarju li jaħsbu ħafna nies għall-inqasina iktar ma naqra fuq l-Iżlam u nagħmilha ma' nies Musulmani, nifhem kemm din ir-reliġjon bħal reliġjonijiet oħra fil-fatt wassal messaġġ ta' ġustizzja soċjali. Tista' forsi tagħlaq daqsxejn fuq dan il-kuntest? Qabel dan jien irid biex ngħid kelmetejn dwar il-mistoqsija tiegħek ta' qabel dwar li jekk il-mexxejja huma sinċiri dwar il-gwerra li jekk iridu biex jagħmlu l-paċi. Jiena ngħid li qabel kollox għandhom biex jistabbilixxu il-sinċerità assoluta u l-imħabba vera tal-umanità fuq qalbhom. Jekk iridu jistabbilixxu paċi, jekk m'hemmx sinċerità u dawk l-affarijiet kliem biss bħala paroli ma jistgħux jaslu x'imkien. Għandhom level net biex jistabbilixxu imħabba tal-umanità, imħabba